Regolamenti ġodda li għadhom kemm tħabbru se jkunu qed jiddefinixxu l-professjoni tal-bennej f'pajjiżna għall-ewwel darba flimkien ma' responsabbiltajiet li din iġġor magħha. Waqt li twaqqaf kumitat dwar il-liċenzji tal-bennejja fih dan l-Awtorità tal-Bini u l-Kostruzzjoni, il-BCA li se jibda joħroġ tali liċenzji se jibdel il-mod kif kien iseħħ sal-lum fejn il-liċenzja kienet tingħata mill-Bord tal-Bennejja taħt is-seta tad-Direttur tax-xogħol. Il-liċenzja l-ġdida se tkun valida għal sentejn waqt li se timponi kundizzjonijiet bħal tagħlim ulterjuri biex wieħed ikun jista' jġeddida. Minnaħa l-oħra liċenzji attwali maħruġin taħt dik li kienet il-liġi l-antika se jibqgħu validi sal-aħħar ta' din is-sena, fejn sa dan it-tant il-bennejja diġà attivi għandhom japplikaw għal liċenzja l-ġdida. L-awtorità se jkollha dritt li titlob lil bennejja liċenzjati li waslu biex iġeddu l-liċenzja, jattendu taħriġ dwar prattiċi ġodda ħalli bekk jibqgħu aġġornati. Reati bħal xogħol bla liċenzja valida jew ksur tal-kundizzjonijiet tal-liċenzja jistgħu iwasslu għal multi sa' 2000 euro, multi ta' kuljum għal ksur kontinwu u sospensjoni jew saħansitra revoka tal-istess liċenzja f'każ ta' ksur serju. Permezz ta' dawn ir-regolamenti bennej liċenzjat mistenni jimxi mal-kundizzjonijiet tal-liċenzja, inklusi jiżgura li kwalunkwe xogħlijiet ikunu konformi ma' prattiċi tajbin, skont il-pjanti maħruġa mill-perit u li jkun preżenti fuq is-sit waqt li jkunu qed jaħdmu ħaddiema oħrajn. Waqt li indirizza lill-midja dwar dan it-tibdil il-Ministru għall-Ġustizzja u riforma fis-settur tal-kostruzzjoni Jonathan Attard spjega li l-qasam tal-bennejja ilu ma jara riforma sinifikanti għal aktar minn 100 sena. U wara diskussjonijiet anka ma' varji stakeholders fis-settur issa wasalna l-pubblikazzjoni ta' dawn ir-regolamentazzjoni il-ġodda mhux biex nissodisfaw l-impentana fil-manifest elettorali imma wkoll l-impentana li anka inħarsu lejn dawk li huma r-rakkomandazzjonijiet marbuta mal-inkjesta pubblika relatata mal-mewt ta' John Paul Sofija.